Wara l-aġġudikazzjoni tal-proċess tas-sejħa l-offerti l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma ffirmat uffiċjalment il-kuntratt ta' iżjed minn 33 miljun euro għad-dissin il-bini li testjar u kummissjonar ta' proġett ta' titjib fl-impjant ta' trattament ta' dranaġġ fiċ-Xumnija il-Mellieħa. Dan l-investiment jimmarka pass importanti fi tisjieħ ta' trattament ta' dranaġġ fit-Tramuntana ta' Malta. Wara li l-approvazzjoni unanima tal-Awtorità tal-Ippjanar ġiet assigurata, il-proġett issa jinsab fl-istadju tad-disinn u wara jibdew ix-xogħlijiet fix-xhur li ġejjin. Il-proġett se jinkludi sistemi avvanzati ta' kontroll tal-irwejjaħ u miżuri ta' mitigazzjoni tal-istorbju biex jiġi żgurat li l-impjant jopera f'armonija mal-inħawi ta' madwaru. It-titjib se jżid ukoll il-produzzjoni ta' New Water u bekk ikompli jipprovdi lil bdiewa b'sors affidabbli ta' ilma rkuprat filwaqt li jnaqqas id-domanda fuq l-ilma tal-pjan. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Cilja stqar li dan il-proġett jirrappreżenta investiment responsabbli u li jħares il-qudiem fejn tidħol l-infrastruttura ta' drenaġġ ta' Malta. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli saħqet li dan l-investiment jifforma parti mill-pjan ta' investiment nazzjonali ta' 377 miljun euro mill-korporazzjoni immirat lejn it-tisjieħ tal-infrastruttura tal-ilma u drenaġġ madwar il-pajjiż.